Ir-regoli ġodda fil-mod kif ikunu aġġudikati s-sejħiet tal-offerti, maħsuba biex iħarsu d-drittijiet tal-ħaddiema, se jsaħħu wkoll idejn id-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali. Fost ir-regoli l-ġodda li daħlu fis-seħħ hemm dik li kuntratt pubbliku ma jistax ikun ta' inqas minn sena. U d-direttur tad-Dipartiment fissret kemm din hija miżura importanti. Li kuntratt ma jistax jingħata inqas minn sena. Kuntratt jista' joħroġ tal-inqas ta' sena. Aħna il-liġi tax-xogħol hemm liġi partikolari li aħna nsibuha bħala il-liġi ta' transfer of business. Inti meta inti qiegħed taħdem diġà ma' kuntrattur, inti jkollok diġà ċertu drittijiet. Issa jekk inti tieqaf u tibda ma' kuntrattur ġdid, jekk hu ġast iwaqfek mix-xogħol, imbagħad tkun tlift ċertu drittijiet, però għalina dan mhux waqfin mhix mill-impjieg, però huwa kontinwazzjoni. Fissret kif din ir-regola mhux biss se tassigura aktar sens ta' kontinwità, iżda wkoll aktar serħan il-moħħ. Wara sena, inti mbagħad taqleb mal-kuntrattur il-ġdid u tibqa' miexi u l-impjegat ma jkollux problemi li jisu waqaflu x-xogħol reġa' beda jkun anzjuż għax sa jiġri minnu jekk hux sa jieħdu l-kuntrattur il-ġdid u hekk almenu sena ikun hemm żmien biżżejjed li dawn l-affarijiet ikunu jafu bihom u jibqgħu mixin. Aleksandra Gazz saħqet li d-Dipartiment qed jaħdem qatih biex jara li r-regoli ikunu osservati b'mod rigoruż. L-aħħar żmien ġifieri daħħalna anke spetturi ġodda biex jaħdmu fuq dawn biex jaraw li huma kulħadd in line mar-regoli. Apparti minn hekk għandna żewġ uffiċjali speċifikament qegħdin biex jaħdmu fuq dawn il-kuntratti mal-Gvern. Żiedet tgħid li r-regoli l-ġodda fil-kuntratti pubbliċi qed iżidu aktar impennu responsabilità minn dawk li jirbħu t-tender u fakret li saħansitra hemm każi fejn wieħed jista' jkun blacklisted għal sentejn. Ta' bis-saħħa ta' dawn il-kuntratti l-ġodda qabel ma jieħdu t-tender huma stess ikunu qegħdin jiddikjaraw li dawk il-kriterji kollha li qegħdin fil-legal notice li ħarġet f'Settembru li għadda huma qegħdin jiddikjaraw li qed isegwuhom.